Flaqa tard il-ġimgħa filgħaxija il-Kunsill Amministrattiv tal-Partit Nazzjonalista kkonkluda li ma jarax il-bżonn li jsiru iktar investigazzjonijiet dwar l-iskandlu tal-ġbir tal-voti fl-elezzjoni għal ħatra tal-kap tal-Partit Nazzjonalista. Ġbir ta' voti li sar mill-Assistent Segretarju Ġenerali Gianpier De Bono permezz ta' prokuri foloz. Fi stqarrija il-Partit Nazzjonalista qal li l-Kumitat Amministrattiv iddiskuta l-aġir ta' De Bono, approva u għamel tiegħu il-konklużjonijiet tar-rapport tal-Kummissjoni Elettorali u konkluda li ma jara l-ebda ħtieġa li jsiru iktar investigazzjonijiet. Investigazzjoni li ntalbet mid-Deputat Nazzjonalista Chris Said li jekk kif ħareġ l-iskandlu De Bono qal li kien jinsab ix-xokjat. Ir-rapport intern tal-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Nazzjonalista żvelat mill-Malta Today kixef li Gianpier De Bono falsifika firem tat-tesserati fi prokuri foloz. Dan sar sabiex ikun jista' jiġbor id-dokumenti tal-vot tagħhom hu. De Bono li taħt pressjoni ċeda s-siġġu tiegħu lil Adrian Delija inqabad meta tesserat mar id-Dar Ċentrali biex jiġbor id-dokument tal-vot tiegħu u skopra li De Bono kien preżenta prokura firmata biex ikun jista' jiġbor il-vot fismu. Meta ra l-prokura tesserat sostna li dik ma kienitx il-firma tiegħu. Waħda mill-konklużjonijiet tar-rapport iddeplorat l-azzjonijiet ta' De Bono hekk kif l-ebda mument ma tkellem mal-Kummissjoni Elettorali u li kieku ma nqalax dan l-inċident din il-ħadma bi prattiċi illeċti minn uffiċjal għoli tal-partit kienet se tinżamm mistura. Intant il-Kunsill Amministrattiv aċċetta wkoll dikjarazzjoni ta' Gianpier De Bono li permezz tagħha ngħat li talab skuża, refa' responsabbiltà għal dak li seħħ u obbliga ruħu li bl-ebda mod ma jkun involut fil-proċessi elettorali li għandhom isiru sal-aħħar tas-sena. Waqt li ddikjara li ma jara ebda ħtieġa ta' aktar investigazzjoni, il-Kumitat Amministrattiv iddeċida li jwiddeb lil Gianpier De Bono għal aġir tiegħu għax qal li l-Partit Nazzjonalista ma jittollera l-ebda abbużi fi proċessi elettorali.